Il-ħolma ta' diversi żgħażagħ saret realtà dan kif it-tnejn wara nofsinhar bdew iċ-ċeremonji tal-gradwazzjoni tal-istudenti li ġabu dikri mill-Università ta' Malta b'kollu se jgradwaw aktar minn 1800 student. Iċ-ċeremonji tal-gradwazzjoni li bdew it-tnejn 21 ta' Novembru se jiġu fit-tmiemhom fit-28 ta' Novembru wara sentejn ta' gradwazzjoni b'diversi protokolli maħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa. Issa l-qraba tal-istudenti se jkunu jistgħu jgawdu dan il-mument tant speċjali fl-istess sala fejn issir il-gradwazzjoni mingħajr użu tal-maskra u mingħajr distanzi soċjali. It-tnejn fis-sala Sir Temi Zammit fl-Università ta' Malta kien imissi l-istudenti li gradwaw mill-Fakultà tal-Health Sciences kif ukoll l-istudenti li gradwaw mill-Fakultà ta' Xjenza. Tul il-jum ta' tlieta komplew ukoll iċ-ċelebrazzjonijiet tal-istudenti u l-baskets tradizzjonali. Fl-istess jum kien imiss il-gradwazzjoni ta' aktar studenti fosthom dawk li gradwaw mill-Fakultà tal-Liġi u l-istudenti li gradwaw mill-Fakultà tat-Teoloġija. Aktar tard filgħaxija saret ukoll gradwazzjoni tal-istudenti li gradwaw mill-Fakultà tat-Teknoloġija tal-Informazzjoni u l-Komunikazzjoni u studenti li gradwaw mill-Fakultà tal-Midja fosthom il-kollega ġurnalista ta' Net News Giulia Falzon u kif ukoll Samira Kakija Spiteri li taħdem ma' Net Television bħala video editor. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net Television tawgura l-isbaħ xewqat lil dawn il-gradwati kollha li temmew l-istudji tagħhom mill-Università ta' Malta.